ġurnata tip għatijaj, jena naħdem fuq policies ambientali, kemm fejn għandu x'jaqsam l-integrazzjoni ta' aspetti ambientali. Mhuwa jservi ta' qafas biex nagħmlu priorità fuq ċertu issues ambientali u nifokaw fuqhom. Meta ngħidu policies qed ngħidu dokumenti bażikament jkunu strateġiji u pjanijiet u dal-affarijiet li l-għan tagħhom huwa li jiggwidaw ix-xogħol ta' entitajiet differenti. Fil każ tal-era, jiġifieri jekk ikun policy fuq l-arja ħajgwida x-xogħol f'dak is-settur biex fl-aħħar mill-aħħar ikolna arja aħjar. Bħala sfidi, peress l-ambjent huwa settur li huwa vast ħafna, l-sfida hija biex nġibu l-stakeholders kollha rilevanti flimkien, biex nsibu kompromessi, biex nsibu bilanċ bejn il-miri ambientali u dawk soċjali u ekonomiċi, biex fl-aħħar mill-aħħar kollha niġbitu ħabel wieħed. Bħala sodisfazzjon, jiena biex xogħol tiegħi nħossni sodisfatt li bil-ftit li nagħmel jiena qed nikkontribwixxi għall-ambjent aħjar, għall-Maltin, u biex fl-aħħar mill-aħħar il-Maltin ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar u well-being aħjar. U kemm għal-ġenerazzjonijiet ta' palissa u anke għal dawk li ġejjin warajn.